L-editorjal ta' Sunday Times kellu kliem qiebes għal kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Dan wara li l-istess gazzetta żvelat kif Delija kien f'kuntatt ma' Jorgen Fenek wara li sar magħruf li l-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia kien is-sit tal-kumpanija 17 Black. L-editorjal tat-Times sostna kif din il-komunikazzjoni man negozjant Fenek ser tkompli tferi lill Partit Nazzjonalista u timbotta aktar votanti li jissimpatizzaw mal-Partit tal-Pjetà. L-editur tat-Times spjega wkoll kif sa mill-ewwel ġurnata Delija ma rnexxlux jaqqat il-partit tiegħu stess u fl-istess ħin falla milli jikseb il-fiduċja tal-elettorat. Filwaqt li rimarka l-qasmit interni li għal dawn l-aħħar snin eżu l-istrutturi tal-Partit tal-Maduma, l-editorjal innota kif il-Partit Nazzjonalista qed jitmexxi minn persuna li mhux denju li jiġi elett. Dan speċjalment wara li fl-elezzjoni għal kap tal-2017 il-blogger Daphne Caruana Galizia allegat li Adrian Delija kellu kont bankarju f'Jersey u fih daħħal flus ġejjin mill-prostituzzjoni. Każ li dwaru Adrian Delija qatt ma talab investigazzjoni fuq innifsu. L-editorjal tat-Times sostna l-argument tiegħu fuq il-fatt li f'3 snin minn ħatmum tal-Partit Nazzjonalista Delija għala daqqa wara oħra fis-sondaġġi e kif il-Partit Laburista baqa' l-għażla naturali tal-elettorat Malti Wawċi. It-Times saħqet li l-bidliet fl-istatut joddu ftit meta wieħed iqis li l-kap ma jgawdix il-fiduċja tad-deputati tiegħu u n-nies li appoġġjaw lill-Partit Nazzjonalista stess. L-editorjal temm jgħid li r-rebħa ta' Delija meta affaċċjat vot ta' fiduċja m'għandix tibqa' tintuża bħala skuża li tista' twassal għal disfatta elettorali oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.